L-inħawita San Pawl il-Baħar u Buġippa qed jibbenefikaw minn kampanja ta' tindif ta' emerġenza li bdiet nhar it-tnejn li għadda. It-tindif li qed isim id-divizzjoni għat-tindif u l-manitenzjon jinvolvi servizz ta' ġbir ta' skart addizzjonali fil-ħamsa ta' filgħaxija, ħasita toroq arterjali u ż-żamma ta' għamara ta' triq bħal bankijiet fost l-oħrajn. Din il-ħidma waslet biex inġabru 10 tunnellati ta' skart. Is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Dejota Battista innota dawn ir-riżultati straordinarji b'sodisfazzjon. Speċjalment meta wieħed iqis li dan ix-xogħol sar fi żmien qasir. Għalif Mejjun tqal li l-indafa se tkun priorità l-kunsill lokali, iżdem lokalitajiet li għandhom bżonn aktar attenzjoni minn oħrajn. San Pawl il-Baħar u Buġippa huma eżempji ċari ta' dan minħabba d-daqs tagħhom u anke minħabba n-numru ta' residenti u viżitaturi. Dawn il-lokalitajiet għandhom bżonn interventi kontinwi biex jinżammu fl-aqwa tagħhom. De Battista qal li se tingħata wkoll għajnuna lil bliet u rħul oħrajn biex f'dawn ix-xhur tas-sajf pajjiżna jinżamm fl-aqwa stat possibbli għat-turisti u għar-residenti kollha. Iżda dan xorta għadu mhux biżejjed e kif waqt żjara li għamilna f'San Pawl il-Baħar il-ġimgħa wara nofsinhar, xorta waħda stajna ninnutaw kull xorta ta' skart. Fl-inħawita lukan dewlenija stajna naraw diversi borossuet li ma nġabrux, rajna wkoll weraq tal-palm, kontenituri tal-birra u basket tax-xiri. Saħansitra tħallit barra wkoll kaxxa ta' kompressur tal-arja kkundizzjonata li milli stajna ninnutaw tħallit timtela b'kull xorta ta' skart. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.